Il-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban laqa lil madwar 45 mexxej minn madwar l-Ewropa kollha u l-tmexxija tal-istituzzjonijiet Ewropej fl-istadjum ewlieni tal-kapitali msemmi għall-ikona tal-futbol Ungeriż Ferenc Puskás. Flaqa tal-Komunità Politika Ewropea forum għal dialogu politiku u kooperazzjoni bejn Stati Ewropej li jitlaqqa darbtejn fis-sena, il-mexxejja ddiskutew l-isfidi ewlenin ta' sigurtà u għalhekk il-gwerer fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani, il-migrazzjoni irregolari u aspetti relatati mal-konnettività u għalhekk l-enerġija, it-trasport, l-informatika u l-kummerċ. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem f'sessjoni ffukata fuq l-isfida tal-immigrazzjoni b'aċċenn fuq ir-rotta migratorja tan-nofsinhar tal-Ewropa. Semma l-esperjenza ta' Malta u d-deċiżjonijiet diffiċli li ħal gvern li iżda qal waslu biex minn 3500 wasla fl-2019 illum il-wasliet naqsu għal ftit aktar minn 150 f'sena. Dejjem kellna l-priorità li nsalvaw il-ħajjiet, però fl-istess waqt li ridna nipproteġu l-interess nazzjonali. Morna l-Libja darba darbtejn tliet darbit u iżjed drabi wkoll għamilna l-ftehimiet li kienu meħtieġa u l-messaġġ li għaddejt illum kien u kien hemm diversi pajjiżi li assoċjaw ruħhom ma' dan il-messaġġ kien illi il-metodi nofs qalb ma jħallux riżultati sodisfaċenti. Il-metodi li jkunu jittrattaw dil-kwistjoni bħala kwistjoni umanitarja ma li fl-istess waqt jipprevali l-interess nazzjonali fil-każ tagħna l-interess suprem tal-Lawċin u tal-Maltin kollha jridu huma dak il-miżuri li jaħdmu. L-ilim mill-aġenda formali, naturali li jittaħdidiet bejn il-mexxej Ewropej referew għal kriżi fil-gvern tal-akbar ekonomija Ewropea, l-Ġermanja. Il-Kanċilier Olaf Scholz ma attendix għal din il-laqa li saret ukoll fid-del tar-rebħa fl-Istati Uniti minn Donald Trump u x'jistgħu jkunu l-effetti tal-presidenza l-ġdida fuq l-Ewropa fil-kuntest ta' dak li Trump qal u wiegħed. Ma' TVM News il-Prim Ministru awgura li l-President elett wara l-fehma li għalkemm għadu kmieni biex jingħad x'effett se jkollu dan ir-riżultat fuq il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna jara sinjali ta' tama ġdida għal paċi. Però nemmen illi għamed dik it-tama dak l-entużjażmu ġdid fija l-ewwel wieħed illi dak li lna nadvokaw għalih għal tantu tanċur il-tkomplija jew il-bidu anzi tad-diskussjonijiet tal-paċi, it-twaqqif tal-ġlied biex tiġi stabbilita l-paċi mbagħad għal dejjem, il-paċi dejjema, nemmen li issa hemm dik l-aspettattiva ġdida u nemmen li jekk verament naħdmu flimkien hija xi ħaġa li nistgħu naslu għaliha. L-Ungeriżi qalu li dan is-summit tal-Komunità Politika Ewropea kien l-akbar avveniment diplomatiku qatt organizzat fl-istorja ta' pajjiżhom. Il-kapijiet ta' stat u gvern tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea jibqgħu hawnhekk issa fl-Ungerija għal laqa informali tal-Kunsill Ewropew li tibda propju il-lejla fil-binja ikonika tal-Parlament Ungeriż u tkompli għada matul il-ġurnata tal-ġimgħa fil-Puskás Arena hawnhekk ġewwa il-kapitali Ungeriża. Mario Mikallef għal Television Malta minn Budapest.